Il-Partit Nazzjonalista fis-stqarrija maħruġa mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni, l-Iżvilupp Uman u l-ħiliet għas-seklu 21 Clyde Puli awgura lill-istudenti li bdew sena akademika ġdida fl-istituzzjonijiet tal-edukazzjoni jola. Il-Partit Nazzjonalista ringrazzja wkoll l-għalliema kollha u lill-ġenituri li tant jinvestu fl-istudenti tul is-snin sħaħ biex jiksbu edukazzjoni għolja li l-garanzija biex huma u pajjiżna javvanzaw kif jixirqilhom. Pajjiżna għandu sfida importanti f'dan il-qasam, iddikjara l-Partit Nazzjonalista, dik li jinqala mill-aħħar fl-Ewropa għall-ammont ta' studenti li ma jagħmlu l-ebda kisba edukattiva jew ta' taħriġ fl-etajiet bejn 18 u l-24 sena. Dan minkejja li l-Gvern Laburista ilu għall-aħħar 6 snin iwiet li f'Malta inkunu l-aqwa fl-Ewropa. Il-Partit Nazzjonalista deskriva dan bħala fattur li qed wassal lil Malta biex tkun l-aħħar fl-Ewropa f'dan il-kejl edukattiv importanti u l-fatt li nofs l-istudenti ta' 16 ma jġibux is-sekk u 70% tal-istudenti ta' 18 sena ma jġibux il-medsekk. Pajjiżna jeħtieġ li jaħseb bis-serjetà biex ħafna aktar studenti fl-etajiet kruċjali ta' 16 u 18 sena ikollhom f'idejhom iċ-ċavetta li tiftħilhom il-bibien tal-edukazzjoni jola. Dan ikun ifisser li l-pajjiż jinvesti f'dawn l-istudenti ħalli jkollhom il-ħiliet tal-futur biex ikun jista' jkollhom il-potenzjal u dħul għoli li pajjiżna jixraqlu ingħad fl-istqarrija.